L-intenzjoni tal-Partit Nazzjonalista dejjem kienet li jaraw li l-General Workers Union tispiċċa mingħajr dar minn fejn topera. Dan intqal mill-Ministru għall-Artijiet Stefan Zrinzo Azzopardi meta fil-Parlament tressaq riżoluzzjoni sabiex jiġi emendat il-kuntratt oriġinali tal-konċessjoni li tat lill-Union. Intqal li bis-saħħa tat-tibdil propost, il-General Workers Union se tibqa' tikri żoni fil-binja tagħha lil terzi. Wara studji li saru mill-Awtorità tal-Artijiet ħareġ li l-Union trid tħallas kumpens ta' kważi 2 miljun euro biex isir it-tibdil fil-kuntratt tal-kirja. Fakkar li dak li għamlet il-qorti fis-sentenza tagħha kien li ħallit fit-totalità tagħha il-konċessjoni enfiteutika bil-kundizzjoni kif kienu, però kellhom jitħassru il-provvedimenti tal-kuntratt li sabet li kien hemm ksur tagħhom. Mela l-intenzjoni li l-oppożizzjoni resqet il-kawża ma kienitx il-kwistjonijiet li għandna ninforza. L-iskop kien wieħed ejja nattakkaw il-General Workers Union. L-oppożizzjoni ivvutat kontra din ir-riżoluzzjoni u se jittieħed vot finali aktar tard dan ix-xahar.